Kapis tal meqet jara l-video live l-ewwel net. Illum rid tinfakrek xi ħaġa li forsi ġieli smajta imma ma tantx nafsu fuqha. Inti m'intix in-numru għalli ma numru qed nitkellem. Inti m'intix in-numru ta' fuq il-miżin. Kemm niltaqgħu ma' nies illi jħossuhom tajjeb li qed jagħmlu l-progress, li qegħdin jagħmlu l-exercise, li qegħdin jażlu ikel naturali u mhux ikel artifiċjali, illi qed jorqdu naqra aktar jew qed jorqdu kemm suppost. Illi żidu fl-ilma. U allura ħajjithom in ġenerali mal-re tal-aħjar barra dak in-numru ta' fuq il-miżin illi ħasbu jew sennew illi ħajraw aktar riżultati fiqsar ħin. U nifhem għax hekk trabbejna, trabbejna bil-mentalità illi jekk ma jonqos in-numru tal-miżin ifisser li m'intix tonqos. Però fir-realtà ejja ngħiduha kif inhi. Jekk pereżempju persuna A u persuna B għandhom tul differenti mela persuna A huwa ħafna itwal minn persuna B. U t-nej li huma jiżnu għall-mod tal-kelma 70 kilo. Tajjeb, issa, naturalment, jekk persuna B li jaqsar tiżen 70 kilo, għax jim għandix dak it-tul li għandha persuna A, ifisser illi dak il-weight ġej minn ximkien, illi jekk ma tkunx persuna sportiva, tipikament ifisser li kun ġej mix-xaħam. Iġifieri, aħna jekk anke ħan ikkumparaw fuq abbażi ta' miżin biss, naturalment ma ħajtina l-ebda stampa ċara assoluta ta' kemm bniedem verament huwa fit, ta' kemm huwa b'saħħtu, ta' anka il-potenzjal illi bniedem jibqa' anka b'saħħtu għat-tul ta' żmien, jiġifieri ma tantx jew rari jiġi bżonn mediċini u trattamenti mediċi, eċetera. Ġibilkom eżempju, player famuż illi jistar tira, Francesco Totti, dan fl-aħjar tiegħu kien jiżen 90 kilo. Issa bla ma trid ma timmaġna raġel ta' 90 kilo. Timmaġna persuna li pereżempju għandu xi ftit ta' żaq jew naqra mhux ħażin. Però da fir-realtà għal minn forsi anka jafu. Totti kien isu gladjatur, tajjeb, xejn tawali mhux ħażin, immuskulat u żaq xejn. Tistgħu timmaġinaw jew ftit li xejn u xejn. U kien jiżen 90 kilo. Iġifieri biex naraw kemm il-miżin jista' jqarraq. Kont qraj darba artiklu mejlux ukoll illi Cristiano Ronaldo kien ma nafxadux nimmaġna li ma tantx inbidel bħala weight Cristiano Ronaldo, jitqies li huwa overweight. Issa jekk hemm raġel litteralment isu skultura tajjeb fejn jidħol il-futbol speċjalment huwa Cristiano Ronaldo. Ġifieri biex naraw kemm anke dak li jgħidulu il-BMI, il-Body Mass Index, jista' jqarraq bina. U jien iltaqa' ma' ħafna nies li jgħidu li jiena suppost inkun alright, mela hemm target ta' weight nista' nifhem għax it-targets jagħmlu l-ġejti ma' ħafna drabi dal jgħidulu il-BMI, il-Body Mass Index, kemm inti tiżen ikkumparat għat-tul tiegħek, jiġi jitnellaħ minn dak il-pace minn fejn hu ġej. Jiġifieri jekk persuna tkun qiegħda tagħmel exercises illi bihom qed tuża l-muscles, tajjeb kif nagħmlu aħna pereżempju New Better Life nofsija kollox illi fiha ħanħadmu il-ġisem kważi kollu. Fi ġranet differenti nispeċjalizzaw nifukaw aktar fuq body parts minn oħrajn, ħalli dejjem ikun hemm dik id-daqsxej rotation, imma b'mod ġenerali kunu qed nużaw il-ġisem kollu. Mela aħna nagħmlu dawn l-exercises illi jżidu il-muscle tone. Issa, il-muscle tone, it-toning, ħajja ngħiduha b'mod iktar sempliċi, it-toning, dak inti qishek qed iżid il-laħam f'ġismek, mhux ix-xaħam, il-laħam. Tajjeb, issa l-laħam jiżen aktar mix-xaħam. Mela jekk jiena neħħejt ammont ta' xaħam, tajjeb, ejja ngħidu pereżempju jiena neħħejt id-daqs ta' dan il-mobile, użu dan il-mobile bħala xaħam. Madwar ta' bej wieħed u ieħor, terz tiegħu, tajjeb, huwa kilo ukoll, imma tal-aħam. Mela dan huwa pereżempju kilo tal-aħam u dan huwa kilo ta' xaħam. Pereżempju biex tifhmu l-kunċett. Allura aħna mbagħad mikel il-miżin baqa' kważi l-istess jew l-istess għal xi ġimgħa ġimgħatej għandek min anka jeħel għal numru ta' ġimgħat. Jekk qed jibqa' isir progress mill-qisien mill-inċis u jiena ħanti komparirt kejlu dawn il-body parts partikolari, ħan nibda mitfajlit. Mela il-waste, jiġifieri aħna ħandawru l-inch tape maż-żokra u jgħaddi għal mal-ħofra ta' dar biex inkejlu d-dawra kollha taż-żaq minn fuq iż-żokra u l-ħofra ta' dar fil-kastana. Ħafna minnkom jgħidu li mal-ħajjata mhux hekk qalt li mal-ħajjata ibbażat fuq il-libsa li ħatamillek eċetera. Aħna għal fitness ħankejlu lusa parti taż-żaq illi tipikament ikun minn fuq iż-żokra fuq il-ħofra tad-dar. Ħankejlu lusa parti tal-patata, mela intom ħatoqgħodu la ġenba tħarsu lej il-mera u tkejlu daqsxejn is-circumference tal-patata, il-hips, u ħataqbdu koxxa minnhom. M'hemmx għalfejn iż-żewġ koxxox għax bejn koxxa oħra dejjem ikun hemm daqsxejn diskrepanza, ma qbdu koxxa waħda. U ħadkejlu l-ogħla parti
tal-koxa fej jiltaqa' mal-groin, ġifieri iktar mal-inxtejp ma jkun il-fuq, iktar aħjar. U dan it-tkejjil, dan il-measurement ħa nagħmluh darba kull ġimgħatej biżejjed. Jekk naraw illi dawk il-measurement sejrin il-quddiem mhux bil-fors kollha ta'. Imma ngħidu aħna pereżempju daqqa kollha. U daqqa mhex għall-quddiem il-hips, u daqqa mhex għall-quddiem il-waist. Naturalment kulħadd ikun jixtieq illi jnaqqas minn fejn l-aktar idejqu, nifhem. Imma ma nistgħux naħżlu. Laqqas nistgħu nagħmlu exercises partikolari illi ngħidu bil-fors ħa nagħmlu lilhom, tajjeb, biex innaqsu dak il-body part partikolari. Imma overall l-importanti illi aħna nibqgħu niżlin. Dik hija importanti ħafna. Mela għallum ħaniqafgħu, ftakar li inti m'intix in-numru tal-miżin. U laqqas inti n-numru tal-measurements, għax di importanti li nsemmija wkoll, l-aktar importanti huwa kif tħossok, kif tidher u li tħossok li qed tagħmel il-progress ukoll. Kif tidher fis-sens qed ngħidu b'ċertu pożittività, b'iktar enerġija, għax qed torqod anke aħjar, qed tqum aħjar, għandek aktar motivazzjoni għal dik it-tip ta' dehra qed ngħidlek. Inti m'intix in-numru. Nawguralek.